Il-prezzijiet tal-fuel fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista kienu ferm ogħla millum u dak iż-żmien ma kinux jirriflettu l-prezz internazzjonali taż-żejt. Għax dak kien żdied binqas minn kemm żdiedu l-prezzijiet tal-fuel f'Malta. Jirriżulta li l-prezz tal-petrol illum huwa 20 ċenteżmu orħos mill-livell li kien fl-ewwel xahar sħiħ ta' din l-amministrazzjoni, filwaqt li l-prezz tad-diesel huwa 22 ċenteżmu orħos. Ir-roħs ta' din l-amministrazzjoni kuntrasta mal-mod kif bejn Marzu tal-2008 u Marzu tal-2013 il-Partit Nazzjonalista olla l-prezz tal-petrol b'39 ċenteżmu u d-diesel b'36 ċenteżmu. Minn barra din iż-żieda ta' madwar 36% fil-prezz tal-fuel, il-Partit Nazzjonalista meta kien fil-Gvern kien għażel li jolli l-kontijiet tad-dawl b'71%. Il-Partit Laburista ta' dawn id-dettalji meta kienet jirreaġixxi għal konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista l-għada li tħabbar li l-prezzijiet tal-fuel żdiedu b'4 ċenteżmi wara li l-prezz internazzjonali taż-żejt żdied b'32%. Żieda rari għall-amministrazzjoni li raħset il-prezz 11-il darba. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet Marta Sportelli ma kienx f'pożizzjoni li tagħti l-istess garanzija li tal-gvern li l-prezzijiet tad-dawl ma jolewx bil-politika tal-Partit Nazzjonalista. Mela fl-aħħar 3 xhur iż-żejt ogħla b'32%. L-kont tad-dawl f'Malta baqa' rħis u żdied iżda f'pajjiżi oħra. Inti tagħti garanzja li bil-Partit Nazzjonalista fil-gvern il-kontijiet tad-dawl ma jlabux mal-prezz internazzjonali taż-żejt? Il-prezzijiet tad-dawl u tal-ilma hawn Malta huma grazzi għall-politika tal-Partit Nazzjonalista. Mitluba għal darba 2 Portelli ma kienx komda twieġeb. Saħansitra biex taħrab qalet il-Partit Nazzjonalista beda l-proċess tal-pipeline tal-gas meta huwa biss issa li beda x-xogħol. Ġifieri tagħti garanzja li l-prezzijiet ma jolewx taħt il-Gvern Nazzjonalista kieku. Il-Partit Nazzjonalista illi beda il-proċess tal-pipeline tal-gas. Għalhekk il-Partit Laburista ddikjara li bil-politika li qed jimbutta l quddiem il-Partit Nazzjonalista u Simon Busuttil hemm garanzija li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma se jolew.